Kienu diversi d-deputati tal-Gvern li intervjenu waqt id-dibattitu parlamentari fl-istadju għat-tieni qari tal-emendi fil-kodiċi kriminali sabiex jiġu protetti il-mara u l-professjonisti mediċi f'każijiet fejn komplikazzjonijiet fit-tqala ipoġġu ħajjet jew saħħet il-mara f'periklu. Il-Ministru Stefan Zrinzu Azzopardi spjega li din l-emenda se tindirizza sitwazzjonijiet estremi u bekk inħasset il-ħtieġa li jkun hemm intervent biex jagħti ċertezza legali. La darba għandek situazzjoni eccezzjonali regolata biss minn prassi, meta inta għandek kodiċi kriminali li jitkellem mod ċar, il-ħtieġa illi nkunu ċari iżjed li nagħtu ċertezza u semaj tidħol din l-emenda li qiegħda ddaħħal eċċezzjoni li tirregola sitwazzjoni li sal-lum hija biss regolata minn prassi. Id-deputat Glenn Bedingfield qal li din l-emenda se tindirizza sitwazzjonijiet reali u sensittivi għas se tkun qed issalva l-ħajja tal-om meta jkun hemm komplikazzjonijiet waqt it-tqala. Għax aħna niddefendu il-mara mhux biss meta nkunu nafu biha mill-medja, imma niddefendu lil-mara mhux biex nidru, imma niddefendu lil-mara kull fejn hemm bżonn illi niddefendu lil-mara. U hemm ħafna nisa illi jbatu li ma jidrux u aħna b'din il-liġi rridu niddefenduhom. Id-deputat Naomi Kakija spjegat li din l-emenda se tipproteġi it-tqala u li l-abort se jibqa' illegali. Imma ma smajt lil ħadd jew il-kważi ħadd ħammel l-oppożizzjoni jispjega kif il-qafas eżistenti li jipproteġi tqala u li permezz tiegħu l-abort huwa meqjus bħala rejat f'pajjiżna mhux se jkun mittiefes din l-emenda hemm ħajibqa' kollu kemm hu. Edward Zammit Lewis innota kif il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ma qablitx mal-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista li tagħmel parti minnu. President tal-Parlament Ewropew fl-ewwel okkażjoni għax minflok għażlet il-PN tal-lum għażlet il-karriera, Mr. Speaker. Besqithom f'żewġ sekondi fuq dil-pożizzjoni. Id-deputat Melkin Pola Ġużgalja li hu tabib ikkritika il-mod kif l-oppożizzjoni qed titkellem dwar it-tobba. F'dawn id-diskorsi kważi qegħdin niġu timbrati bħala kriminali. Aħna tobba li naħdmu dejjem favur il-ħajja. Dak huwa punt b'saħħtu li xtaqt nagħmel u li nitlob lil kulħadd kull min qiegħed hawn ġew biex ma jinsieħx minn ġo moħħu. Min-naħa tagħha id-deputat Rozjen Kutajjar qalet li l-Gvern huwa l-forza tar-riformi u għandu idejh fuq il-polz tal-poplu. Din hija dik li nsejħula il-politika tal-empatija. Politika illi jekk xejn tiddistingwina minn kull partit politiku ieħor illi hawn f'pajjiżna.